F'ħafna pajjiżi Ewropej, inkluż Malta, persuni b'orjentazzjoni sessuali gej għadhom ikunu projbiti milli jagħtu d-demm. Madankollu bil-mod il-mod diversi pajjiżi Ewropej qed jimxu lil hinn minn din il-projbizzjoni. Jidher li jista' jkun hemm bidliet anke f'pajjiżna. Bħalissa fih dan is-Segretarjat Parlamentari għas-Saħħa għaddejjin diskussjonijiet dwar dan. Is-Segretarju Parlamentari Chris Fearn sostna li f'pajjiżna is-sistema li tiddetermina min jista' jagħti d-demm u min le għandha tinbidel. Fil-qasam tad-donaturi tad-demm, importanti wkoll li niżguraw il-prodotti tad-demm li ħnatu lill-pazjenti tagħna jkunu tal-ogħla kwalità u jkunu l-iżjed safe possibbli. Għalhekk f'dawn il-ġranet id-Dipartiment tas-Saħħa qiegħed jiddiskuti mal-esperti mediċi l-aħjar sistemi biex waqt li niżguraw li prodotti tad-demm ikunu bl-inqas periklu possibbli għall-pazjenti tagħna, niżguraw ukoll li ma jkun hemm ebda diskriminazzjoni abbażi ta' orjentazzjoni sesswali. Din hija l-istess pożizzjoni li ħal Prim Ministru Joseph Muscat meta żar il-Bank tad-Demm lura fi frar tas-sena li għaddiet. Madwar l-Ewropa pajjiżni bħal Bosnia Herzegovina, il-Lussemburgu u l-Olanda ma jippermettux din it-tip ta' diskriminazzjoni fuq bażi ta' orjentazzjoni sesswali. Filwaqt il-Gvern Portugiż waqaf grupp ta' esperti sabiex titneħħa din il-projbizzjoni, fl-Irlanda ta' fuq din qiegħda tiġi kontestata f'kawża legali. Bħalissa quddiem il-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja għaddej każ ta' ċittadin Franċiż Geoffrey Leger kontra l-Ministru għall-Affarijiet Soċjali u s-Saħħa Franċiż kif ukoll kontra l-Aġenzija Franċiża tal-Għoti tad-Demm. Fil-każ tiegħu li ilu għaddej mill-2009, Leger qed jisħaq li relazzjoni sesswali bejn żewġ tirġiel mhijiex kondotta li għandha twassal għal esklużjoni permanenti milli wieħed jagħti d-demm. Is-sentenza tal-Qorti Ewropea għandha tingħata aktar tard matul is-sena.